Jum storiku għal pajjiżna, vot unanimu favur il-ħatra ta' Mark Chetcuti bħala l-Prim Imħallef il-ġdid. Qbil biex jibqa' jintuża dan il-metodu għal ħatriet oħra. Ġejna hekk għax flimkien qbilna fuq l-iktar persuna idonea f'pajjiżna minn fost il-ġudikanti tagħna illi jkun il-Prim Imħallef il-ġdid. Qbilna mhux biss li dan kellu jintgħażel u jinħataru imma fuq il-metodu illi qed nadoperaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni qablu fuq il-ħatra tal-Imħallef Mark Chetcuti bħala l-Prim Imħallef tal-Qrati ta' Malta li se jkun qed jieħu post Joseph Azzopardi li kien ilu Prim Imħallef mill-2018. Adrian Delija tkellem dwar l-insistenza tal-Oppożizzjoni sabiex intlaħaq qbil sabiex ħatriet li jmiss isiru wkoll biqbil bejn iż-żewġ naħat. Illi mhux biss f'din il-ħatra imma fil-ħatriet li ġejjin nadoperaw l-istess metodu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-istituzzjonijiet tagħna għandhom ikunu hemm għall-poplu kollu. Adrian Delija għalaq id-diskors tiegħu billi tkellem dwar l-Imħallef Mark Chetcuti u deskrivih bħala bniedem rett, umli u b'kuxjenza soċjali qawwija. Nafu l-qorti, nafu bħala persuna għal darb'oħra ta' umiltà kbira, ta' kuxjenza illi hija eżemplari, rettissimu u l-formazzjoni nisranija b'kuxjenza soċjali qawwija tiegħu naħseb ħatati garanzija lil poplu Malti u Awċi kollu illi għandna moħħna mistrieħ illi fidejn l-Imħallef Mark Chetcuti għada pitada Prim Imħallef ta' pajjiżna tal-qrati tagħna ħankunu nafu li l-ġustizzja mhux biss ħassir imma tidher illi ħassir. Intant bis-saħħa tal-Oppożizzjoni fil-Parlament ġiet approvata mozzjoni importanti li permezz tagħha issa imħalfin u maġistrati ġodda se jkunu magħżula minn lista ta' ismijiet maqbula minn kumitat apposta. Dwar dan il-qbil storiku tal-lum il-President tar-Repubblika George Vella bat jifraħ liż-żewġ naħat tal-Kamra. L-isem ta' Mark Chetcuti ġie approvat b'vot unanimu fil-Parlament.